Fil-bidu tas-seduta parlamentari l-avukat Gavin Gulija irreżenja minn membru parlamentari sabiex ikompli jagħti servizz bħala chairman tal-Awtorità Maltija għat-Turiżmu. Dan ftit tal-minuti wara li ħal ġurament ta' membru parlamentari quddiem l-Speaker tal-Parlament Angelo Farrugia wara li t-tnejn ġie elett bħala deputat f'isem il-Partit Laburista f'elezzjoni każwali li saret fuq is-seba' distrett. Dr. Gulija qal li l-Prim Ministru talbu biex jibqa' chairman tal-Awtorità għat-Turiżmu f'dan iż-żmien ta' sfida biex settur tant importanti għal pajjiżna iqum fuq saqajh. Gavin Gulija qal li huwa aċċetta din it-talba u għalhekk se jibqa' chairman tal-MTA u sussegwentament se jkun qed jirreżenja minn deputat parlamentari. Jiena ħadd sem u għadni qed nieħu sem fit-tfassil ta' strateġija ġdida għat-turiżmu li toħodna lejn is-sena 2030. U l-Prim Ministru talabni sabiex nibqa' chairman sabiex nibqa' nissorvelja u nagħmel l-implementazzjoni ta' din l-istrateġija. La talabni l-Prim Ministru jiena aċċettajt l-istedina tiegħu. Il-pass li jmiss huwa li l-Gvern jagħmel co-option biex persuna oħra issir membru parlamentari fuq in-naħa tal-Gvern.